Xiridu jaraw it-tfal u żgħażagħ Ħawċin għall-preżent u l-futur tal-Gżira Awċija. L-aspirazzjonijiet u l-proposti tagħhom instemaw fl-avveniment għall-Viżjoni ta' Għawdex 2050. Il-laqgħa kienet organizzata mill-Ministeru għal Għawdex u l-Ippjanar flimkien mal-Fondazzjoni Maltija l-Ġid tas-Soċjetà u l-Kunsilli Lokali ta' Tfal f'Għawdex bħala parti jusa mill-Viżjoni Malta 2050. Is-sabiħ ta' din l-attività li nġabbret ngħidu hekk f'rapport huwa l-fatt li qed nifhmu li ma nistgħux ikollna viżjoni jekk ma jkollniex ukoll il-kontribuzzjoni ħajja ta' tfal. Tfal ta' xar snin illum se jkollhom 35 sena fl-2050. U allura Malta u Għawdex hi iktar ta' tfal fl-2050 milli tagħna bħala adulti. Il-Ministru għal Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri qal li l-vuċi ta' tfal u żgħażagħ għandha tkun fiċ-ċentru tal-proċess tat-teħid tad-deċiżjonijiet għaliex huma l-preżent u l-futur ta' Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli qalet li fil-viżjoni lejn is-sena 2050 Malta trid tara li jkollha komunitajiet iktar inklusivi u li ma jiddejqux jipparteċipaw fil-ħsieb, fid-diskussjoni u fl-eżekuzzjoni tal-proġetti fil-lokalitajiet. Tal-istess fehma l-ekonomista Jonathan Spiteri mit-tim Viżjoni Malta 2050. Il-Viżjoni għal Malta 2050 trid tisma' il-vuċi ta' tfal għax hija kważi iktar importanti, iktar relevanti għalihom milli għalina u huma jkunu fl-aqwa tagħhom. F'dan il-proċess konsultattiv ħadu sehem 120 tifel u tifla u żgħażagħ Ħawċin li tkellmu dwar l-aspirazzjonijiet tagħhom għal Għawdex fl-2050.